Il-pjan tal-kupru u reżiljenza ta' Malta ġie formalment approvat mill-Kunsill tal-Ministri għall-Affarijiet Ekonomiċi u Affarijiet Finanzjarji tal-Unjoni Ewropea l-ECOFIN. Il-pakkett ta' Malta li ammonta għal 316 miljun euro ġie approvat b'mod unanimu. F'dan il-Kunsill li preżenti għalih kien hemm is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzzo-Azzopardi. Dan huwa pjan li permezz tiegħu se nagħmlu investiment f'numru ta' oqsma u aktar minn nofs se jmorru għal inizjattivi ambjentali. Dan apparti illi aktar minn kwart se jkunu qegħdin imorru għal inizjattivi fid-diġitalizzazzjoni tal-ekonomija tagħna. Inħares il-qoddim illi wara din l-approvazzjoni inkomplu bil-ħidma tagħna biex naslu għall-implementazzjoni ta' dan il-pjan bħala parti mill-irkupru u r-reżiljenza tal-ekonomija ta' pajjiżna. Il-pjan Malti kien ġie approvat mill-Kummissjoni Ewropea waqt żjara uffiċjali tal-President tal-istess Kummissjoni Ursula von der Leyen f'pajjiżna x-xahar li għadda. F'konferenza l-aħbarijiet waqt din iż-żjara mal-Prim Ministru Malti Robert Abela, von der Leyen fissret il-pjan li ressaq il-Gvern Malti bħala l-iktar wieħed ambjentali li l-Kummissjoni approvat. Il-pakkett ta' fondi għall-irkupru u reżiljenza ta' Malta li huwa parti minn Next Generation EU se jkun qed jiswa b'kollox 345 miljun euro. Dan hekk kif il-Gvern Malti se jkun qed iżid 29 miljun euro ma' dawn il-fondi Ewropej. Dawn il-fondi Ewropej għal pajjiżna huma għotja u l-ebda parti minnhom huma self bħal każijiet ta' membri stati oħra fl-Unjoni Ewropea. Permezz ta' dawn il-fondi Ewropej se jsiru 47 miżura bi 30 riforma u 17 l-investiment. Fost oħrajn, 54% tal-inizjattivi fil-pjan ta' Malta huma ambjentali u li jindirizzaw it-tibdil fil-klima u 26% oħra huma favur il-qalba diġitali fl-amministrazzjoni pubblika.